Xuf il-preżenza tal-mulej li poġġi fil-qalb tagħna anke il-preżenza tiegħu. Se nitkellmu dwarha wkoll imma hija l-preżenza li tkabbar din il-fidi li aħna għalhekk nitolbu f'sem tal-Missi tal-Iben tal-Ispiritu is-Santu. Amen. Ħuna ringrazzjawk ta' dawn 30 flimkienek, ringrazzjawk ta' din il-kelma tiegħek li tassigurana mill-imħabba tiegħek, tassigurana minn din il-preżenza tiegħek, tassigurana mill-fatt li jint ma nitlaqna għad. U qatt ma nitbedu minnek. X'jista' jifridna minn din l-imħabba tiegħek, jgħid San Pawlu llum ngħidu aħna wkoll minħabba din il-kelma li tajtna. Għalhekk imbierkek u nirringrazzjak għal dan il-jiem flimkien hawnhekk għal kull wieħed waħda minna. Imbierkek għal dak li inti qed tagħmel bħalissa hekk fil-qalb ta' kull wieħed waħda minna wkoll. Imlina bik malej u ħallina hekk nintalqu f'idejk. Amen. Tajjeb, wasalna dan l-aħħar jum għajna marbutin ma' din it-tema ta' din il-fidi li hija aktar ċertezza minn ħaġa oħra. U jekk ma tidhirx bħala ċertezza hekk fil-ħajja tagħna nibqgħu diżillużi għax nibqgħu noħolmu. Illum kont jgħid fuq ir-radju u kien hemm tabib miegħi u fih minnhom qal il-punti prinċipali li għattilkom il-biera u bqajt ħares lejha. U mbagħad bħalissa għatta qudiem kulħadd fuq ir-radio. Trat nagħmel eżerċizzju u kont nitkellem proprju fuq din iċ-ċertezza. Għalli ma smajtekx naf ma kontx hemmhekk. Imma hekk ħadd gost tifraħ li tibda ssib oħrajn li qegħdin jaraw l-istess ħaġa li tara inti. Għalija sar ħafna ferħ kbir f'qalbi. Qabel kont nifraħ għaliex xi ħadd jgħid li proset, u nifraħ għaliex ngħid irna xejna jew wasalna. Illum il-ferħ tiegħi aktar marbut mal-fatt li ninduna li Alla jaħdem dan il-mod. Xi ħadd illum stess qed ikabbat li jisma' hemm persuna oħra li titkellem fuq dan il-livell, dan il-mod. Sammur nara niċċekkja ftit għax ma rajtħax rajta. Ekku kemm sabiħ li l-ispiritu jaħdem b'mod differenti, imma fl-istess ħin jiġi porna flimkien u wasalna l-istess realtà, għall-istess esperjenza. L-esperjenza tal-qawwa u l-imħabba ta' Alla. Esperjenza ta' dil-preżenza ta' Alla. Jiena llum nixtieq biss naqsam magħkom żewġ punti illi jirriflettu kemm din il-fidi fejni u din il-fidi x'tagħmel, kif ukoll jew din il-fidi minn fejn ġejja u kif ukoll din il-fidi hekk x'tagħmel fil-ħajja tagħna. X'inhu r-riżultat ta' din it-tip ta' fidi fil-ħajja tagħna. Il-tnejn semmejt ħafna il-fatt li Ġesu jitkellem dejjem fuq il-ħajja ta' dejjem. Jitkellem fuq is-saltna ta' Alla. Jew f'Mattew is-saltna ta' smawiet. U x'inhi din is-saltna ta' Alla? ċaħat saqsini wara l-istess. Jiena ħares lejha bħala dinja soċjetà alternattiva li tidħol fiha. Il-fidi ddaħlek f'mentalità li mhix li mentalità tan-nies ta' barra, għalhekk in-nies jobudukom qed jgħidilna Ġesu. In-nies jibdew jobudukom għax u jitqu bikom ukoll u jippersegwitawkom. Ġesu m'għandu ebda xewqa li aħna niġu martri, m'għandu ebda din hija xewqa tal-valur tal-martirju li poġġejna. Ġesu m'għandu ebda xewqa li nagħmlu hekk. Imma jaf li ħajjiġri hekk. Għaliex la aħna nkunu differenti mill-kumplament tal-mentalità ta' barra, allura Ġesu ġie iġibilna alternattiva ta' mentalità, alternattiva ta' soċjetà, ta' kultura. Aħna maħniex msejħin nkunu Maltin, aħna msejħin nkunu evanġeliċi, bil-kultura tal-Vanġelu. U biex tagħmel dan, titgħaddi minn dik li nsejħula konverżjoni. Konverżjoni, ħafna drabi ntuwa minik ħafna qawwi jew net sew, imma il-fidi tiġi minn din il-konverżjoni. Il-konverżjoni tkossek għal din il-fidi. Il-fidi toqgħod temmen falla u temmen ħafna affarijiet. Mhux importanti, ma jbastu kemm kien. Imma jekk inti għandek din il-konverżjoni, allura tasab biex kollok din il-fidi. U x'inhi il-konverżjoni? Naturalment mhijiex
miex bidla mit-tajjeb konna nisħżina nidaw nagħmlu ħafna u issa f'daqqa waħda jisna qoddisin nikkotaw il-Bibja biss u faħru l-Alla ħin kull mument. Mhix din it-tip ta' bidla li ħafna drabi aħna assoċjejna miegħu. Dan ikkonverta minn Musulman sar Nisrani. Minn ateju beda jemmen. Dik hija tip ta' konverżjoni vera baxxa ta' kif inpoġġu l-kelma. Imma l-kelma konverżjoni hija ħafna iktar minn hekk. Bil-Grieg, il-kelma li tintuża fil-Vanġeli qatt ma kellha konnessjoni reliġjuża. Il-kelma li tintuża fil-Vanġeli kienet il-kelma li tintuża komuni, li ma kellha ebda konnotazzjoni ta' xejn ma xi ħaġa reliġjuża. Allura il-konverżjoni reliġjuża li aħna nitkellmu dwarha mhijiex dik li hija ppreżentata aqqas fil-Vanġeli nifisom. Mhix kwistjoni ta' tirritorna l-Antalla. M'hemmx dak is-sens ta' ma' Ġesu m'hemmx sens bżonn li ddur għal Alla, imma fil-fatt jekk hemm jdur għal xi ħaġa jdur iktar għal bnedmin l-oħrajn. Il-konversjoni tal-mentalità li ġabilna Ġesu għamilna sensittivi mhux għal Alla, għamilna sensittivi għal xulxin. L-aspett li jħolli aħna ftit li xejn tajna kasu, u mbagħad l-aħħar snin hekk mill-esperjenzi qawwija ta' Pentekostali, fi Knisja Nisranija, karizmatiċi, eċetera, u anke ħafna komunitajiet oħrajn daħluna il-relazzjoni personali ma' Ġesu, illi waħelna hemmhekk u bqajna hemmhekk. Ġesu jibgħatek tħobb lill-oħrajn. Ġesu jibgħatek tieħu ħsieb l-oħrajn. Ġesu jibgħatek tfittex minn għandu bżonnok. Mhux jgħidlek oqgħod hawnhekk itlob u adurani, imkien ma nisimgħuha bil-kelma ejjew adurawni. U aħna kuntenti qegħdin narduraw il-Ġesu imma x'jiġri mill-persuna ta' ħdejna u x'għandhom xi għaddejja ftit li xejn nagħtu każ. Allura din il-konverżjoni hija sens ta' bidla ta' ħsieb. Tibqax taħseb l-istess mod. U ruħan nitkellmu xi tip ta' bidla ta' ħsieb illi ġie jpoġġi Ġesu fejn is-soċjetà hemm barra. Is-soċjetà dak iż-żmien kienet hekk ukoll bħalma nispjega, imma tagħllum iktar minn ta' qabel. Iktar qawwija minn ta' qabel. So dan huwa bidla ta' ħsieb illi ukoll joħloq bidla ta' mġiba mbagħad ovvjament li toħloq bil-bidla ta' mġiba, speċjalment fuq dak 3 punti li se nitkellmu. X'eħsibu, x'bidla Ġesu qed jitlobna nagħmlu? Hemm 3 verbi misħuta. Nsemmihom hekk, smajta bit-Taljan u għoġbitni. 3 verbi maledetti. 3 verbi misħuta fil-mentalità tas-soċjetà tad-dinja tal-lum. Milli joħolqu ħafna mill-problemi li jeżistu fid-dinja. Joħolqu l-mibeda, nafbika, disgwid, joħolqu ejra, joħolqu rabja għal xejn kultant, eċetera. Dawn huma dawn 3 verbi huma dawn. To have, illi jkollok takwista, avere. To have, jkollok. To be raised up, tola l-fuq, salire, dawk it-tieni waħda, u t-tielet waħda hija tikmanda, to command, tikmanda. Quddiem din il-mentalità tad-dinja tal-lum li kulħadd irid jħossu fuq mill-oħrajn, jikmanda u jiddeċidi għal kulħadd u jkollu kollox madwaru u jħossu tajjeb u jola l-fuq u jħossu speċjali. U din il-mentalità li hija qawwija fid-dinja tal-lum, Ġesu jitolbok tinbidel. Jekk il-fidi f'Ġesu Kristu u fil-passaġġ tiegħu ma twaslekx biex tagħmel din il-bidla, tista' tiġi l-qudus kull jum. U tista' titla' titqarben dejjem. U tista' ma tagħmilx dnub imma dak il-bogħod mis-Saltna tal-Alla. In-nuqqas ta' dnub ma jagħmlekx parti mis-Saltna tal-Alla. U d-dnub ma jfridekx jaħorġokx mis-Saltna tal-Alla. Il-mentalità illi ddaħlek fis-Saltna tal-Alla jew toħorġok mis-Saltna tal-Alla. Allura flok daw 3 verbi Ġesu jipproponi xi ħaġa differenti.
Minflok li ikollok takkwista to have ħafna affarijiet, Ġesu jipproponi biex inti tibda tqassam biex tixxerja. Mhux Maltija l-kelma ma tantx għandna kelma ħjar. Tingħata, tagħti lill-oħrajn. Ġesu jipproponi minflok tara li inti għandek ħafna affarijiet. Le, tagħlem aqsam l-affarijiet. Ixxerja l-affarijiet mal-oħrajn. Għax l-insistenza illi jkollok ħafna u aktar u li takkwista ħafna iġib hija l-kawża ta' disgrazzi ta' ħafna problemi kullum kien. Fuq ix-xogħol, ħafna minnkom tafu fuq ix-xogħol li jeġri hekk minħabba fekk, fil-familji, ara l-wirt kif imut il-missier jew l-om. To have, takkwista. Imma Ġesu jitolbok taqsam, tixxerja. Bil-maqlub ta' dak li huwa l-verb titla, jinnaf, tola l-fuq, tħossok importanti, tider, eccetera, fuq dak il-level ta' dak ida, Ġesu jitolbok tinżel, titbaxxa u tinduna li inti ma l-oħrajn daqs l-oħrajn. M'hemm ħadd fid-dinja aħjar minnek. Ma daqshekk ieħor, m'hemm ħadd fid-dinja aħjar minnek. Aħna kollha l-istess, kollha fuq l-istess livell, tbaxxi u kun mal-oħrajn fuq il-livell tal-oħrajn. Aktar ma jirnexxielek titbaxxa b'dan il-mod, aktar jirnexxielek tkun man-nies, titħallat man-nies. Il-Papa ħin kollu jaħtafna lil naqas sisina. Il-ħin kollu jaħtafna li aħna nħossuna importanti, jitkellem il-ħin kollu fuq il-klerikalizmu. Aħna x'aħna kleru, aħna importanti noħdukom antalla. U l-Papa jgħaslu b'sika daw. Le, inti xogħolok huwa tilbes fardal, kif ħanaraw għada fil-qudiesa. Il-xogħolok huwa tilbes fardal. U servi, xogħli bħala saċerdot. M'għandix xogħol ieħor jien. Xi ħadd li ma jafx servi mhuwiex saċerdot. Mhuwiex saċerdot. U allura Ġesu qed jgħidlek le minflok tola u taħseb li inti importanti. Le, inżel u tħallat man-nies, kun man-nies. Ejja fuq il-livell tan-nies u għejx fil-livell tan-nies. U hekk Alla jidher aktar fik mek tagħmel dan. Ħetti l-verb forsi iktar faċli tifhimha huwa li tikmanda tmexxi l-ħajja tal-oħrajn, tkun trid tmexxi l-ħajja il-poter. Ħafna morru għal dak li huwa il-poter. U Ġesu jgħidlek le. Minflok aqdi, servi. Hija ħafna importanti. Nerġa' ngħid narawha għada fil-qudiesa ta' għada. Dini il-konversjoni minn hawn tiġi il-fidi mejxa mal-oħrajn illi toħloq realtà ġdida fl-ambjent tas-soċjetà li ngħixu fiha. Minn hawnhekk jibdew jarfuna li aħna nsara, mhux mill-fatt li jarawna deħlin l-Knisja l-ħadd filgħodu, mhux minn hemm nidru li aħna nsara, imma mill-fatt li aħna għandna din il-mentalità, għamilna din il-konverżjoni li aħna l-Vanġelu qed jitlob minna ngħixu fuq dan il-livell totalment differenti minn dak li titgħallem hemm barra, minn nies oħra kif jgħixu hemm barra. Ħafna minna totalment differenti minn dak li qatlek il-mami meta kont żgħira. Jew żgħir. X'qalulek tad-dar, x'qalulek fl-iskola, ħafna drabi. Differenti għal kollox. Inti tagħmel parti mis-saltna ta' Alla meta minflok tfittex lilek innifsek billi jkollok aktar milli għandek u titla' fuq l-oħrajn u tikmandhom. Tibda taqsam li għandek mal-oħrajn, titbaxxa, taqdi s-servi. Jekk tagħmel dan tkun fis-saltna ta' Alla, jekk tagħmel dan għandek il-ħajja ta' dejjem. Dik hi l-ħajja ta' dejjem. Skont San Ġwan u din hija s-saltna ta' Alla skont is-sinottiċi. Il-Vanġeli ġifieri, semmejt l-erba' Vanġeli f'daqqa. Dik hija s-saltna ta' Alla. Il-fidi li twaslek għal tidħol f'din is-saltna ta' Alla hija fidi sħiħa u fidi vera, kif ipoġġiha Ġesu.
Fil-Vangelu hemm ħafna versetti qawwijin ta' ġifieri li kultant jaħsduna versetti bħal ma ktibtix hemm fuq, imma versetti bħal l-obsess forrejt qed nitkellmu qed titkellem dan it-tabib qal anka l-flus ta' importanti li għax mhux anka l-flus, bħalli kieku l-flus u hija forsi nsemmuha wkoll, mhux forsi nsemmuha wkoll, il-flus huwa l-problema. Ma tistax taqdil Alla u l-flus. U aħna nippruvaw naqduhom it-tnejn. Nippruvaw. Kieku jien nibda nitkellem fuq il-flus kif jitkellem il-Vanġelu, u ma tarġgħux tiġu. Kif immissulkom il-but, ma tarġgħux tiġu. Naf żgur ma tarġgħux tiġu. U għalhekk il-Knisja beżgħet tippredika eżattament dak li jgħid Ġesu fejn jidħlu affarijiet ta' flus altru. Jien naf il-missierna aħna mhux suppost ngħidu mela jaħfirna bħalma naħfru l-oħrajn, imma ħfirna d-dejn bħalma naħfru d-dejn tal-flus li għandna mal-oħrajn. Hekk qiegħda l-oriġini fil-Grieg. Fatt l-Ingliż konna ngħiduha, forgive us our debt. As we konna tfal leqas kienet hekk babbitluha. Tara? Provajna ndajlutjaw, ntaffu l-qawwa ta' kollox, mbagħad jidħlu l-flus u nqogħdu ħafna attenti. Ma hemm sentenzi fil-Vanġelu irid jgħidlek mur bih kull m'għandek għatih l-fqar. Meta tagħmilha? Għax imbagħad għandi tfal u taħallilhom xi ħaġa, ġellidhom, ifridhom. ħalli xi ħaġa warajk ukoll, ħalli il-flus li għandek joħloq iktar ħsara minn dak li ħalloq s'issa fik. Il-flus huma problema kbira, imma mhix ħa nikkonvinċikom illejla żgur, mhux qed nikkonvinċikom b'dak li qed ngħid. Imma Ġesu jitkellem sentenzi bħal dawn, mur bih kull m'għandek u għatih il-far. Aqsam mal-oħrajn dak li għandek. Meta s-sena l-oħra rajna l-beatitudnijiet, ma nafx tiftakrux, is-sena l-oħra tilkom ħaġa mar uffiċċju. Insistejt ħafna fuq l-ewwel waħda kollox. Jew tgħix l-ewwel waħda u tgħix is-seba l-oħra, jew ma tgħix l-ewwel waħda u ma tgħix xejn. U aħna ma ngħixu xejn ħafna drabi. Dak li jsejjaħ l-ispirtu fil-faqar. Ma konniex qed nitkellmu fuq il-faqar li hemm f'din id-dinja, Ġesu ma jridx faqar, mhux vera. Ġesu ma jridniex nkunu faqar. Għax jekk kollha kemm aħna, immaġina kemm qegħdin hawnhekk 80. Jekk kollha kemm aħna, nġibu kollha kemm aħna l-flus u naqsmuhom bejnietna. Ngħixu, Sinjuri kollha kemm aħna. Ħadd minna ma jkun fqir sa l-aħħar ġurnata ta' ħajtek. Ħadd. Imma ħadd ma fehem għex din il-proposta. Forsi l-patrijiet, is-sorijiet, forsi, għax mhux kullu kien dejjem u kullu kien tinħassek u tingħax hekk. Imma l-inġustizzji kollha li hemm għax m'aħniex kapaċi nagħmlu dan. Kieku d-dinja kollha kapaċi tagħmilha, qed fader. Imma kieku d-dinja kollha kapaċi tagħmilha, kieku ħadd ma jonqsu xejn. Ħadd. U Ġesu jemmilha di. Il-parabola ta' tkattir tal-ħobs u l-ħut hija fuq dan biss. Dan huwa t-topik ta' Ġesu, propju illi aħna kapaċi naqsmu kollox u jekk naqsmu kollox fil-kien nagħmlu l-miraklu ta' tkattir. Aħna nagħmluh, mhux Ġesu għamlu, aħna nagħmluh il-miraklu ta' tkattir. Mhux il-faqar huma disgrazzjati. Għax titkellem fuq il-faqar, le, imma li tażel li jkollok dal-ispirtu li tixxerja kull ma għandek, dan jagħmlek parti mis-saltna ta' Alla. U l-fidi suppost twassalna hawn. Aħna nitbaxxew biex jolew l-oħrajn. Dawk li huma fuq jitbaxxew u dawk li huma isfel jiġu f'daqsna u nkunu verament ħaġa waħda. Fil-fatt, din il-kwotazzjoni ta' fuqha sew u faċli tifhmuha, m'għandix għalfejn nispjega ħafna minn din il-kwotazzjoni li ħannaqraw. Tksux għalikom teżori f'din id-dinja fejn kollox jitmerber bil-kamla u s-sadid. U fejn il-ħallin jinfdu u jisirqu. Iżda ġemmaw għalikom teżori fis-sema. Għandix taqsam mal-ġenna.
insewa, okay? He's not talking about heaven. M'hemmx ġenna. Gezzu għalikom teżori fis-sema fejn xejn ma jitmermer u la l-kamla u lanqas bis-sadid u b'ebda ħallil m'hemmx ħallilin jinfdu u jisirqu. Għax fejn hemm it-teżor tiegħek hemm tinsab qalbek ukoll. So, fejn qiegħda qalbek? Xi preokkupak fil-għaxija? Fejn qiegħda qalbek? Xi tfittex? X'inhi l-ewwel ħaġa tiġi f'moħħok fil-għodu u x'inhi l-aħħar ħaġa tiġi f'moħħok fil-għaxija? Hemm qiegħda qalbek. So, fejn qiegħda qalbek? Xi mod din nifhmuha u ġiġa spjegajt ħafna minn dak li qed li kemm rajt issa. Imma mbagħad l-aħħar sentenza li hemm fuq hija ħafna diffiċli u ma niftehemx u nixtieq nitkellem ftit dwarha. Żommu ġenbejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixewla. Żommu ġenbejkom imħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixewla. U l-ewwel parti jekk tifhmuha iva, ma din it-tieni l-aħħar sentenza hija daqsxejn diffiċli, qed jipprova jgħid Ġesu. Żommu ġenbejkom imħażma. X'qed tfisser din? Dak iż-żmien li l-biesi kienu twal. Immaġina raġel, x'mara ġifieri libsa. Imma l-biesi kienu twal sa l-aksa u naqra l fuq mill-aksa. Meta inti tiġi biex taħdem, tittaqbad il-libsa, terfaħħa b'xi mod tagħmilha għoqda fil-ġenb u tkun tista' tiċċaqlaq iktar u tellaħħa sa fuq il-koppa, jew eżatt taħt il-koppa. Għall-inqas tiċċaqlaq sew. Li titħażem ifisser hekk. Bħalma llum ngħidu xammar naqra. Eżatt l-espressjoni hija bħalma ngħidu aħna xammar ħadd tagħmel biċċa, xammar minn hemm. Inżal ġaketta, xammar. Fuq dak il-livell eżatt qed jitkellem Ġesu. Ġifieri li inti titħażem fil-Vanġelu jfisser hemm atteġġament tax-xogħol. Bħal meta jgħidu hekk biex tagħmel biċċa xogħol allura lesta liha. Ħallihom jindunaw qed jgħid Ġesu, ħalli l-oħrajn jindunaw li int lest għax-xogħol, lest li taħdem, lest illi taqdi. Kunu nies dejjem imħażma. Lesti li tkunu hemmhekk għas-servizz tal-oħrajn. Dan huwa punt prinċipali fil-Vanġelu kollu, imma evitajnieh. Matul is-sekli evitajnieh b'ħafna modi. Mhux kulħadd, mhux dejjem, tesaġerax fader, iva, imma evitajnieh vera, evitajnieh. Dan is-sens li għandek atteġġament li inti qiegħed hemm, jiena taf li jien qiegħed hawn biex naqdi, biex inservik. U dan mhux xi okkażjoni speċjali, jien naf għandna biċċa xogħol isma' tgħinuna naqra nġerru daqsxejn, jien naf ħa nagħmlu nippreparaw għal-għada, nimporta jekk mhux dak is-sens jew imma fis-sens ta' atteġġament ta' ħajtek. Hija atteġġament ta' ħajtek. U l-oħrajn jifhmu li jistgħu joqogħdu fuqek għax ħajsibuk. Dak li huma jafu hemm nisrani fit-triq tagħna. Hekk suppost jirraġunaw in-nies. Hemm nisrani fit-triq tagħna kollu bżonn xi ħaġa naf li nħabbat lilu nsibu. U jgħin żgur. Ħafna nagħmlu bil-maqlub, hemm ħafna nagħmlu bil-maqlub. U anke nolqosu sita. Xi ħadd jitolbi xi ħaġa, fader tista' tagħmel u se nagħsimu qaddis għalik. Kemm faċli. Issa nitlob għalik, taqtax tinkwieta, issa nitlob għalik. Kif jaraw kien nies? Importanza fil-mistoqsijiet. Kif jaraw kien nies ta' triq tagħkom, in-nies li taħdem magħhom fuq ix-xogħol, in-nies illi tkun magħhom kultant? Kif jaraw? Kif iħarsu lejk? Kif tidher quddiem l-oħrajn? Jarfuk bħala nisrani li xammar u qegħdem mal-jom taħt dan is-servizz. Inħares lejjem xut minnkom, nafkom sew, naf li bitkom hekk ukoll ġifieri. Allura Agost ngħidha ma' nies illi ġiġa qed jifhmu din. Imbagħad it-tieni parti tas-sentenza żommu ġenbejkom ħażma u l-imsiebaħ tagħkom mixewla. Fuq x'qed jitkellem issa fuq l-imsiebaħ. X'irrid jgħid? Fi żmien meta kienu fl-Esodu, meta kienu qegħdin fid-deżert, kellhom it-tinet, kienu jgħixu fit-tinet.
Kien hemm tinda partikolari illi kienet it-tinda tal-preżenza ta' Alla. U biex tara fit-tinda tal-preżenza ta' Alla mit-tinda l-oħrajn tan-nies, din it-tinda x'kienu jifqu u jagħmlu xhur fl-istess post. Biex tara fit-tinda tal-preżenza ta' Alla kien ikun hemm musbieħ jixen. Bħalma aħna dejjem nagħmlu l-istess fil-knejjes tagħna mas-sagrament impoġġu xema jew musbieħ jew xi ħaġa jew ftit dawl biex juri li hemm il-preżenza ta' Alla. Meta dik tkun mitfija tfisser li m'hemmx is-sagrament. Meta npoġġu s-sagrament aħna ħadnija minn dan fl-Antik Testament. Ma x'qed jipprova jgħid Ġesu hawnhekk meta qiegħed jgħid żommu l-imsiebaħ tagħhom biex hawnla. Ġesu qed jgħidilna aħna bħala komunità mhux individwi biss. Bħala l-komunità ta' il-kappella li tiġi kull nhar ta' ħadd hawnhekk. Jgħidilna qisu li intom bħala komunità fikom tidher il-preżenza kontinwa ta' Alla. Li l-preżenza ta' Alla tidher fik. Dak li joffri lilu nnifsu f'kelma oħra li qed jgħid Ġesu fis-sentenza, dak li joffri lilu nnifsu f'servizz għall-oħrajn huwa santwarju fejn tidher il-preżenza ta' Alla. Mhux in-nuqqas ta' gnub, mhux jinnaf il-ħafna mhux dik, imma is-sens f'ħajtek f'qalbek għal dan is-servizz lejn oħrajn. Is-servizz jew il-qagħda lejn oħrajn hija l-garanzija tal-preżenza ta' Alla. Hekk qed ipoġġiha Ġesu f'din l-aħħar sentenza. Imbagħad ikompli jgħid fis-tieni parti nimxija ma' dan il-qari. Kunu bħal nies li jistennew li rsidhom jiġi lura għall-festa biex malli jiġi u jħabbat jiftħulu minnu fih. Tgħidilna kunu aħna nies lesti nilqgħu il-sid tagħna li ġej għandu jiġi mill-festa tat-tieġ. Kif iħabbat niftħulu. Fil-mentalità Judija Alla huwa dejjem bħala arus li jitarras mal-poplu tiegħu. U għal-arus li jitarras mal-poplu. Allura Alla jiġi u jħabbat il-bib imma jekku sit id-dar ma tarawx stramba di. Immaġina ti sit id-dar u għandek il-nies safturi, għandek il-nies jgħu id-dar, għandek palazz kbir, villa kbira, ħafna nies jaħdmu miegħek. U inti tiġi, mhux għax in-nies ċafetta. Mhux għax m'għandix ċafetta. Tiġi u biex tidħol fid-dar tiegħek inti titqgħod tħabbat il-bib. Jekk huwa s-sit tad-dar, kif joqgħod iħabbat? Ma jaqbadx jiftaħ. Għax hawnhekk hawn sens ta' dan il-namur, sens ta' dan iż-żwieġ, hawn sens ta' li mgħallem u jiena il-maħbub u l-maħbuba. U allura peress illi dan huwa messaġġ ta' mħabba, din qatt ma tiġi sfurzata. L-imħabba hija dejjem stedina, qatt obbligata, imma offerta, offruta lejk. Din l-imħabba hija offruta lilek u int li tiftaħ. U int li tilqaħħa, u int li tirċivija. Imbagħad ikompli jgħid hawnhekk Ġesu u l-punt prinċipali hija hawnhekk fil-fatt. Ħenin dawk illi l-qaddejja li meta jiġi sidhom isibhom jisru. Ma raqdux baqgħu jaħdmu. Dawn għandhom l-akbar ferħ, hawnhekk għandna beatitudni oħra, le? Ħenien beatitudni. Ħenien dawk illi meta jiġi Ġesu għada fil-għodu fit-tlieta ta' wara f'sinar, jew il-ġimgħa fil-5 ta' filgħodu, jew ma nafx. Meta jiġi Ġesu, jiġi isibek tisa', isibek għadek taħdem, isibek għadek isservi, isibek bit-tunika mħażma, isibek bidejk imxamrin, isservi lill-oħrajn. U x'jagħmel? Din sabiħa wisq. X'jagħmel is-sit meta jsibek inti għadek isservi, x'jagħmel is-sit? Tassew ngħidilkom
illi hu jitħażżem iqegħdhom madwar il-mejda u jgħaddi qudiemhom iservihom. Wow, dak kif jippreżenta Ġesu lill-Alla. Kif jippreżenta l-dak li inti għandek il-fidi fih. Alla li jiġi servi, kif ħanarġej ngħidlek naraw għadax il-qudisa ta' għada jas partikolari ta' missi xirka ħafna importanti. Alla illi jiservi huwa dak li huwa Alla għal Ġesu Kristu. Dan illi jiġi jitħażżem, Alla stess jitħażżem u jservik. Alla jitħażżem u jservik. Din hija xi ħaġa ġdida, anzi hija unika u qatt ma stemet f'ebda reliġjon oħra li teżisti fid-dinja sa fejna fih. Ebda reliġjon ma jippreżenta lill-Alla jinżel u jservi lill-qaddejja tiegħu. Dan kollu se jiġi spjegat għada fil-ħasib ta' riġli. ċarissima. Għada narawha daqsxejn iktar qawwija u iktar eżatta. Tara fil-preżenza tal-mulej kull fejn hemm dan l-atteġġament, ħanerġa' nirrepeti, dan l-atteġġament ta' qadi, atteġġament ta' servizz. Hemmhekk taraf. Xi ħadd li taf li löst servik għandu umiltà jaqdiċek. Tħobbu, tista' tabuża minnu wkoll, mara le, għax jekk dan li jagħmel dejjem hekk, mbagħad tispiċċa biex tabuża minnu. Hemmhekk jagħmilha b'ħafna mħabba int qed tara il-preżenza ta' Alla fih. U l-Biblisti fuq din jikkonkludu illi hawn Ġesu qiegħed jitkellem dwar l-Ewkaristija. Qed nantiċipa ħafna dak li ħanamlu għada. Iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika mhijiex ritwal tal-kult lejn il-mulej. Mhijiex kif għamilni aħna matul is-sekli. Il-ċelebrazzjoni Ewkaristika mhijiex ritwal tal-kult lejn il-mulej. Imma huwa moment importanti u indispensabbli fejn il-komunità tal-qaddejja tajba li, fejn il-komunità tal-qaddejja tiegħu jiġu serviti mill-mulej innifsu. Ġesu qisu qed jiġi fil-qudiesa, kull darba nagħmlu qudiesa, jiġi u Ġesu qed jgħidilna ħallu fidejn issa, strieħu issa. Tissija li ġejja, tlekkwart li ġejja. Intom issa strieħu. Nservikom jien. Dik hija l-qudiesa. Nservikom bil-kelma li teħliskom, tnaħdafkom, u nservikom bil-ħobs li huwa jien innifsi ninagħta għalikom il-ħobs li jitmagħkom biex tibqgħu bixin. Il-qudiesa huwa l-mument fejn Ġesu jgħidilna intom qaddejja tiegħi, ħdimtu biżżejjed, illum il-ħadd ejjew hawn. U issa llum inservikom jien. Hekk jinterpretaw għall-Biblisti din is-sentenza illi għadna kemm qarajna. Li għalija ma qarajtha l-ewwel darba, xi sena jew sentejn l-ewwel darba li smajt biha b'dak il-mod, illa kienet laqtitni kont ngħid immarelli. Wow, kemm sabiħ tħares lejha b'dan il-mod. Mhux jien nagħmel xi ħaġa l-Alla l-qudiesa, li Alla jagħmel xi ħaġa lili. Ma tagħtih qatt xejn l-Alla, ma tista' tiħqat xejn lill-Alla. Insa tipprova tagħti xi ħaġa l-Alla, xi tagħtih lill-Alla? Alla il-ħin kollu qed jagħti lilu nnifsu lilek. U mbagħad jgħidu kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara, jew tat-tielet sara. Ġifieri, mhux darba jinnutak, imma t-tieni darba jinnutak, u t-tielet darba jinnutak ukoll. U jsibkom xorta waħda fuq dmirkom, isservu, ħenjin intom. Ħenjin intom. Kieku kellu jiġi fil-ħin tat-tieni sara jew tat-tielet u jsibkom xorta waħda fuq dmirkom, ħenjin huma. Il-beatitudni ġdida ta' Ġesu. Aħna ħenjin għax nafu nservu. Fuq dan il-livell. U aktar ma tkun kbira l-imħabba fis-servizz lejn l-oħrajn, aktar se nirċievu mħabba u servizz minn Alla nnifsu. Se nagħmel konklużjoni, problem mhux ħanieħu il-ħin
tat-tul li għamilt fil-aħħar jumejn. Il-fidi hija Alla jistedinna immissu bidejna il-preżenza ta' Alla b'mod konkret fil-kwalità ta' ħajja li ngħixu fis-servizz. Dik hija l-fidi. Il-bod ħafna biex tallimna biex tqarbilna l-ewwel darba. Il-bod ħafna biex għamilna l-grizma, il-bod ħafna ta' kif ħafna drabi nisimgħu interpretazzjonijiet tal-Vanġelu illi jmorru għal ħafna affarijiet spiritwali illi jgħaddu minn fuq rasna ma mhux kull ħajjitna qatt għal dan il-mod konkret illi qed jippreżenta bih b'dan il-mod. Mhux inviżibbli u immaġinarju imma viżibbli u tanġibbli fis-servizz, fil-qadi. Hi wkoll fidi illi ma tgħixha ma' l-oħrajn. Ma tistax tgħixha waħdek. Imma nafx kif kien hemm żmien kienu joħolmu li jmuru eremiti. Imma ħadħobb. Kif tista' tgħix il-Vanġelu? Jitkellem ħinkoll fuq l-imħabba u tgħix waħdek, maqtuħ minn kulħadd. Kif kienu jgħixu ta' eremiti li nqataw u nagħmlu ħafna ħin fil-kwiet u matul il-ġurnata nittama li dan il-gverna oħra superjuri tienu permess li jkolli ħafna ħin li jiena ma nagħmel xejn u noqgħod fit-talb u fil-preżenza u fil-kelma u nistudja. Imma wara dak il-ħin noħroġ minn hemm u nxammar u nitħażen u ngħin l-oħrajn. Imma kif nista' immaġina li jien ngħix waħdi u ngħix il-Vanġelu? Kif tista'? Kif tista' tqaddis il-qudisa waħdi? Kien hemm żmien fil-bidu kont ma nmexxilix inqaddis ma konx mal-komunità bqajt rieqef u kont waħdi noqgħod inqaddisha waħdi. Ma tagħmilx sens qudiesa tqaddisha waħdek. Ma tagħmilx sens. Il-fidi tagħna mhijiex possibbli li tgħixha waħdek. Tittgħixha bil-fors mal-oħrajn. Mhix fidi individwali hija dejjem fidi f'komunità. Fidi dejjem ta' komunità. Li komunità li hija ċerta li Alla huwa preżenti u jaħdem bil-mod tiegħu bil-preżenza tiegħu. U aħna għandna fidi bħala fil-komunità stess, fidi li Alla huwa hawn magħna u ser iservina, ser ikun magħna b'dan il-mod. Il-fidi titlob minnek ħaġa waħda biss għad tal-bieraħ ħan nirrispiċċa biha. Il-fidi titlob minnek illi inti tafdaħ. F'dak li jiġri fil-ħażen, fid-disgrazzi, fil-ġlied li hemm minn barra. Alla, fil-fidi f'Alla titlob dejjem minnek illi inti tafdaħ u tintelaq f'idejh għax ċerta li hu ser jagħtik dak li għandek bżonn. Int ma tafx x'għandek bżonn. Int kull ma taf tajl, diġuħ ta' ras, fader tlob għalija għalli jmur li dillu ġeħ ta' ras. Semmek biss naslu. Fuq dak il-livell naslu. Alla jaf x'għandek bżonn. Int ma tafx x'għandek bżonn. Alla huwa dak li jara il-stabas li għalli ngħid. U allura afdaħ. Il-bieraħ il-tokkolla kienet fuq, hemm ħafna momenti fejn Ġesu qed jgħidlek hija possibbli, nafek, ma tafdanix, li mhux taħseb tafda, inni ħa tafda. Li ddaħħalek fil-but tħoss iċ-ċekċik jew tħoss il-karta tal-bank. Dik tafda. Hemmhekk il-fidi tiegħek qiegħda għax tafda u fidi l-istess ħaġa. Hemm qiegħda. Afda li naf verament x'għandek bżonn. Jien se nintik ħafna aktar milli għandek bżonn. Imma kif tiddiskrivi, tiddispjega fader it-tfal morda, imutu, kif ma nafx. Li naf u li hemm xi ħadd illi qed jara dan kollu. U jien nafda f'dak illi jaf x'qed jiġri. Il-Vanġelu, li għatta s-sena l-oħra, il-Vanġelu traduċejni ħażin f'ħafna passaġġi. Fosthom il-passaġġ fejn jgħid anka żewġ safar tal-bejt ma jaqgħux mingħajr ir-rieda ta' missierkom li hu fis-Mewlid. Wrong translation.
Il-kelma mhijiex mingħajr ir-rieda ta' bissirkom fil-Grik. Fil-Grik qiegħda ma jaqgħux żewġ ċasafar kemm jiswew. U tal-bejt qed nitkellmu ta' kemm jiswew. Żanka żewġ ċasafar tal-bejt ma jaqgħux mingħajr il-missier ma jkunx jaf. Hekk hemm. So you see, you have built our faith in a wrong translation of the Bible, of the Gospel. U allura morna x'imkien ieħor u tlifna li konna fidi f'ċertezza. Imma baqgħet fidi ta' imma ikkalla jaf jekk alla irrid li żewġ safar jaqgħu mela kollox irid, mela ħaġa tiġri li Alla jrida, mela Alla qed jibatili, kif Alla ħadd li dat-tifel? Fader. Nies hekk jitkellmu mhux hekk, kollha gamana jitkellmu hekk, u anke jien stess illi m'għadux hemm diskors fil-sbieq, kultant isibri nifsi ngħidha b'modi differenti. Naqra iktar mild imma ngħidha wkoll. Għax Alla jaf kull ma qed jiġri. Toqgħodx tinkwita, toqgħodx tippreokkupa ruħek. X'nagħmel? Ma nitlobx. Ma ninkwetax. Inkwieta u tara kif hiex. Iva inkwieta l-għamla. Tinkwita ftit iktar u jfiq, flis inkwiet iktar mela. Ma le ma taħdimx hekk. Tafda tneħħi kull inkwiet u kull ansjetà u tħalli fidejh. Jekk jaf, m'għandekx għalfejn tgħidlu. So din hija l-fidi, hemm ħafna punti li missejna, punti diversi, hemm ħafna punti li għalaw ħafna ħama fil-ħajja tagħna, fil-qalb tagħna, hemm ħafna punti li joħolqu ħafna mistoqsijiet u jiena m'għadniex niddejjaq li toħorġu minn hawnhekk iktar preokkupati u iktar mgerfxa u iktar mistoqsijiet milli b'risposti għax ir-risposti qatt ma tmexxew in-nies il quddiem, ir-risposti ħallek fejn inti għax l għandek risposta ma tfittix, tieqa fis-saqsi. Imma jekk m'għandekx risposta tibqa' tfittex. Please, ħallu dil-fidi li Alla poġġa fil-qalb tagħkom twassalkom biex tibqgħu tfittxu sakemm tkunu ċerti minn dak li Alla qiegħed iwiegħed u dak qed jippreżenta Ġesu fil-messaġġ tiegħu tal-Vanġelu, tal-aħbar it-tajba. Bdejna bl-aħbar it-tajba u spiċċajna bl-aħbar it-tajba. Din aħbar tajba, mhix tajba mhijiex ta' Ġesu Kristu. Jekk mhijiex aħbar ġdida li hija differenti minn dak kollu li kellek f'moħħok, mhijiex ta' Ġesu Kristu. Mela hija ġdida imma hija tajba. U meta tix ġdida u tajba u tiġi f'ħajtek, ser tbidlek, ser tagħmilek konverżjoni, ser tieħdok f'post ieħor, f'mentalità oħra, f'kultura oħra li tissejjaħ is-saltna ta' Alla, jew inkella l-ħajja ta' dejjem. Mulej kemm hu tqil dal-kliem tiegħek. Diffiċli mulej nisimgħu u nilqgħu u naċċettaw. Kemm minħabba l-fatt li aħna ħafna drabi wasal għandna messaġġ ieħor differenti. Kemm għax min preżentalna lilek l-ewwel darba konna żgħar preżentawulna b'mod ħafna riġidu, kultant iswed fuq l-abjad. U allura l-gris kollu tar-realtà tal-ħajja li hemm minn barra u tal-ħajja tagħna individwali hemm ħafna iktar gris. U fil-gris nintilfu. Mela jkabbar din il-fidi tagħna. Mela jagħmel din il-fidi tagħna tkun mibnija fuq dak li l-kelma tiegħek preżentatilna. Fuq iċ-ċertezza tal-kelma tiegħek. U mhux fuq it-tama illi xi darba jiġri xi ħaġa. Imma fuq il-fatt li issa int tħobbna. Issa int qed issalvana. Issa int qed tfejjaqna. Issa int qed titrasformana f'mentalità ġdida, qed tbiddilna, qed tagħmel il-konverżjoni sħiħa fil-qalb tagħna. Għamel li aħna nitalbu nċedu, nitalbu nintelqu f'idejk, nitalbu nafdawk. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kemm il-bidu issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen.